Pajjiżna jixraq li jkun immexxi minn persuni li verament jibbażaw it-tmexxija tagħhom fuq is-sinċerità u fuq il-ġenerożità. Kien dan l-appell imqanqan li għamel l-Arċisqof Charles Scicluna meta l-ħadd filgħodu mexxa l-Pontifikal li fakkar il-festa ta' San Publju, festa li ta' tibidu għall-istaġun tal-festi f'pajjiżna. F'omelja tiegħu l-Arċisqof qal kif għall-mulej laqwa xhieda huma dawk li jaqsmu ħobżhom ma' minnu bil-ġuħ u li jdaħlu f'darhom lin-nies li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Għalhekk huwa appella biex kulħadd jimxi fuq dan l-eżempju, anke dawk li jmexxu lil pajjiżna. Charles Scicluna jistaqsi jekk dawn verament jixrqux lill-poplu Malti u jekk qegħdin tassew imexxu b'umilta, ġenerożità u sinċerità bħalma kienet qalb Publju. Illum forsi nistaqsu jixirqolna leaders bħal dan. It-talba tagħna hija li leaders tagħna jkunu xhieda sabiħa ta' umanità, ta' ġenerosità, ta' sinċerità bħalma kienet il-qalb ta' Publju. Il-ġenerosità ta' Publju, tal-protos tagħna, tal-leader tagħna, kienet barka fuq il-poplu kollu. Bħalma l-qalb ibsa tal-leader tagħna, ikun min ikun, tkun ukoll svantaġġ kbir biex ma ngħid saħta għall-poplu tagħna. Ma naqasċu koll l-Arċisqof jagħmel referenza għall-abort fejn qal li kull tarbija għandha tkun protetta u l-ħajja għandha tkun imħarsa sa mill-bidunet. Tarbija fil-ġuf għandha dritt tkun imħarsa. Ħares mulej kif dejjem int ħarist. Charles Scicluna tkellem ukoll dwar l-importanza li kull ħaddiem ikun imħares fuq il-post tax-xogħol tiegħu. Ħaddiem fuq ix-xogħol għandu dritt ikun imħares minn kull periklu, minn negliġenza biex nagħmlu l-flus akkosta kollox. Preżenti għal dan il-pontifikal kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fossom il-President ta' Malta George Vella, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech, kif ikoll deputati miż-żoxna ħadd tal-Kamra. Kif inhi t-tradizzjoni u għall-quddisa tal-festa l-mistednin distinti għat-toftit tal-ħin f'din il-lokalità fejn kellhom l-okkażjoni jiltaqgħu ma' dawk kollhom veluti fl-organizzazzjoni ta' din il-festa ta' San Publju. Aktar tard sar il-marx tradizzjonali bil-programm kompla filgħaxija bil-purċissjoni mat-turq tal-lokalità li ġew mżejna barmar mill-isbaħ għal din l-okkażjoni.